Mhux kull fejn immorru, aħna San Franġiskin għalilna ma ridkomx tippritkaw jekk l-isqof ma jiċċettakomx fid-diocesi tiegħu. Jien naf patrijiet barra minn Malta illi l-isqof tal-post ma jridhomx jippritkaw. Ma jmorrux jippritkaw. Farfru trab imma sajkom. Jiena naf saċerdozzi li jagħmilha letteralment din. Kienet f'post, kienet jippritka, kienet jgħid tajjeb, ħaduha kontrih, kif wasluh lura waqqafhom kif ħareġ barra minn dal-aħħar, niżel, farfar it-trab ta' saqajh, u qatt ma reġa' lura hemmhekk. Għamel sew. Però taf xi Ġesu, il-ġudizzju akraħ fuqhom. Ija, fejn ma jaċċettawniex sew, what? Tagħmilx bi kbira, ħabbat li bieħor. Tax qalbek. Irrifjutawk milli jisimgħu l-kelma ta' Ġesu f'post, mur x'imkien ieħor. Mur. Bħal Madonna qadet titterraq f'Betlem sakemm sabet fejn laqgħuha. Meta laqgħuha baqgħet hemm, ma għaditx qalbha. U hekk iridu nagħmlu eżistijej. Ġesu jgħidilna wkoll Matteo 10 vers 22 lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Tajba di. Immorru biex nipritkaw, nxandru l-Vanġelu biex xieda bil-kliem b'dak kollu l-sforzi kollha li għandna biex nispiċċaw joboduna. Hekk tfisser taħi. Joboduk ġifieri jagħmlulek vendetta, vendikazzjoni, jqalaqu lajjiet fuqek, ġifieri dan dieħel għalih. Taf se jiġrilek hekk. Dak ifisser ħbib tiegħi. Se joboduna u jekk iridu nippruvaw nxandru l-Ġesu nidru ħelwin u jqogħdu jċabċbunna, gwajalina għax l-ewwel iċabċbulek u mbagħad iċabċbuilek. Fimtu? Mela kun lest biex iċabċbuilek mill-ewwel u ħallik milli iċabċbulek. Ħalli tkun aktar qed tgħix il-Vanġelu. Eżistijej iridu nkunu lesti biex joboduna, iva. Però l-ikbar konsolazzjoni hija l-għaxar kelma nixtieq insemmalkom minn Ġesu nagħlqu biha hija din. Matteo 28 vers 20. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Dawk li Ġesu jibgħat lilna l-kol ġifieri biex inxandru s-saltna tiegħu fil-familji fuq il-post tax-xogħol, postijiet ta' divertiment fil-Knisja. Aħna għandna din l-ikbar wiegħda. Jiena magħkom dejjem u sal-aħħar. F'kull mument Ġesu qiegħed miegħek u sal-aħħar se jibqa' miegħek, mhuwiex se jħallik nofs triq. Mela tiqafx nofs triq taqtax qalbek. Jekk ħadpoġġi jdejk fuq il-meħra u tħares lura, Ġesu qal m'intix tajjeb għas-saltna, ma tkun tajjeb jekk tibqa' temmen li Alla huwa miegħek. Li f'din il-missjoni ma tiddependix tant minnek imma tiddependi minn Alla li huwa miegħek u mill-fedeltà tiegħek lejh. Mother Teresa darba qalet, I was not called to be successful, I was called to be faithful. Aħna msejħin li nkunu fidili lejn Alla li jibqa' fidil lejna u jibqa' magħna. Is-suċċess mhuwiex fidejna. Illum nitolbu eżistijej għal dil-fedeltà li kif il-mulej jibqa' magħna, aħna nibqgħu miegħu. Ħalli nkunu nistgħu nwettqu din il-missjoni li l-kol kemm aħna bħala mamdin il-mulej tagħna. U nagħlaq bl-ittra ta' San Pawl il-Korintin meta jgħidilna il-predikazzjoni tas-salib hija blu għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li jisalvaw għalina hija l-qawwa ta' Alla. Alla oġbu jsalva lil min jemmen bil-bluha tal-predikazzjoni. Għax il-luti torbu s-sinjali u l-Grigi jfittxu l-erf, imma aħna nxandru l-Kristu msallab, skandlu għall-lut u bluha għall-pagani. Iżda lina aħna li aħna msejħin, sow lut sow Grigi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf.